19,500 familja qed igawdu mill-estensjoni tal-feed-in tariff. Din il-miżura qed isir b'investiment ta' 3 miljun euro u ġiet imħabbra fi frar li għadda. Din se tindirizza anomalija li kien hemm taħt Gvern Nazzjonalista f'dan il-qasam. Kif dawn il-familji illi xtraw il-pannelli fotovoltaiċi fl-2010, il-feed-in tariff tagħhom spiċċat wara 6 jew 8 snin u qed ikun Gvern Laburista illi jagħtihom il-massimu tal-investimenti li għamlu fil-pannelli billi jestenda l-iskema tal-feed-in tariff għal 20 sena u hekk dawn il-familji ħadu iżjed snin igawdu bl-iskema. Dawk il-persuni li spiċċaw bil-kuntratt tagħhom skadut qed jiddaħlu f'din is-sistema b'mod awtomatiku mingħajr ma wieħed irid japplika. Dawk illi l-feed-in tariff tagħhom skadiet wara 6 snin qed jingħataw 14 sena oħra. Filwaqt illi lil dawk illi Gvern Nazzjonalista poġġihom fuq skema għal 8 snin biss, dan il-Gvern se jkun qed itihom 12 sena oħra. Hekk Gvern Laburista se jkun qed ipoġġi dawk bl-iskema l-antika bħal dawk tal-lum il-ġurnata, jiġifieri b'feed-in tariff għal 20 sena. Dwar dan One News tkellem għall-Ministru għall-Enerġija Miljam Dalli li qalet magħna kif tul din is-sena se jgawdu madwar 16,000 familja. B'dan il-mod qegħdin naċċertaw ruħna li dawk il-familji kollha li investew anki fil-bidu meta din it-teknoloġija kienet għadha qed tiġi introdotta, jieħdu il-massimu tal-investiment tagħhom. Wara kollox meta inti tinvesti f'pannelli tax-xemx qed tinvesti f'teknoloġija li għandha ħajja ta' madwar 20 sena. U aħna ridna naċċertaw ruħna li l-familji jieħdu il-massimu ta' dawk l-20 sena u jkunu qegħdin jiggwadanjaw anki finanzjarjament permezz ta' kontijiet orħos. Din l-iskema se twassal ukoll biex tnaqqas 32,000 tunnellata ta' diossidio tal-karbonju li huwa frankar tal-emissjonijiet daqs 7,300 karozza.